kolla kem maħna għaddejna minn xi esperjenza fil-ħajja tagħna li tibqa' ttimbrata f'moħħna. Ġeneralment dawn it-tip ta' esperjenzi jsiru meta aħna nkunu għadna żgħażagħ. Fehdan din laqda wkoll hawn tim verament eċċezzjonali ta' żgħażagħ, is-sezzjoni żgħażagħ Stillieri li f'kull ħaġa li ssir f'dan il-każin dejjem ikunu hemm lesti biex jagħtu l-għajnuna tagħhom. Fil-fatt, nistgħu ngħidu fuq l-adba ta' 30 sena mitwaqqif ta' din is-sezzjoni se nitkellmu mal-President Mario Vassallo ħalli jgħidilna aktar x'ġara fil-passat u forsi jgħidilna xi ħaġa żgħira f'dak li ġej fil-futur. Mario, nistgħu ngħidu li f'kull każin, f'kull soċjetà is-sezzjoni żgħażagħ hija l-iktar importanti, l-iktar forsi x'naqlam qarba u storbjuża. Sezzjoni żgħażagħ Stillieri fiħdan laqda każin Banda San Filip is-sena d-dieħla se tkun qed talaq 30 sena omur ta' bniedem nistgħu ngħidu, però għalissa mhux semmissu ma' 30 sena, ħa nersqu iktar lura fiż-żmien, ħidmet din is-sezzjoni, is-suċċessi, u forsi l-affarijiet li għaddit minnhom. Le, bħala sezzjoni, aħna konna dejjem hemm għal kollox, jekk meta saret l-intrata konna din hemm. Tajna s-sem tana, jek ma il-bar, tajna s-sem tana. L-affarijiet li jizajnu l-gazin li għanna, dejjem is-sezzjoni żgħażagħ kienet għedem. Ibni bħala storja ta' 30 sena għandek ħafna ġrajiet li ġraw, xek għanna pjazza mifquwa, il-kelma eżatt bl-armar, għanna imrewħa kbira li kienet ilha fil-ħolm tagħna, kellna waħda żgħir samilna waħda nhar ikbar, għandna l-umbrella u l-bandalora, xek m'għandniex fejn duru iżjed, ġifieri dak li hemm hemm. Sessa dawk huma l-pjanijiet. Dejjem konna hemm CDs brijużi u xejn gerijiet, dejjem tajna sejm tagħna biex ikollna fest iktar brijuża, marċi. X'għandna nistgħu ngħidu li ġeneralment is-sezzjoni żgħażagħ dejjem huma dawk li jieħdu ħsieb il-briju u l-ħajja ħansejħulha hekk f'dan il-festa, però is-sezzjoni żgħażagħ mhix festa biss, hija aktar minn hekk. Aħna l-festa tagħna mhux mis-7 ta' Ġunju dis-sena sal-14, hija mill-14 sas-7 ta' Ġunju l-festa tagħna. Dejjem hawn mhux hawn x'imkien ieħor f'parti oħra mill-każin jew basement jew x'imkien ħassi biż-żgħażagħ. Ġifieri l-qalb, l-qalb iż-żgħażagħ qed tibżgħa għalija. Importanti ħafna kif qed tgħid inti, tista' tgħid li f'kull ħaġa li għaddit minnha laqda dejjem kien hemm l-input tagħkom. Inti wkoll inti l-President tas-sezzjoni. X'responsabiltajiet iġġor miegħek dan l-isem? Fimni, aħna n-Italja naħdmu sistema. Għalkemm jiena l-President, aħna din kumitat, aħna nitkellmu dejjem bħala kumitat. Wara ċertu affajt tidher inti bħala President. Imma għandi timmi tal-ġen, kaxxier, segretarju, kulħadd qatt issa semmi isem partikolari, qegħdin tim tajjeb ħafna. Dis-sena wieħed mill-ikbar kumitati. L-ixtaqt nikkummenta fuq huwa ammont ta' 21 u hemm ħafna tajjeb differenti. Kemm huwa ta' vantaġġ dak, Mario? Fimni ta' vantaġġ. Għax anke it-tfal, ngħidulhom tfal, ikollhom responsabilità minn issa ġifieri, jkunu jafu x'in id-tbatija tal-festa, mhux il-pjaċir tal-festa, li tiġi wara l-marċ u ġast tixrob tieħu drink mal-bibwek, tittaħdem mbagħad wara tieħu drink. Kważi kważi nistgħu ngħidu li ħakka per esperjenza personali, l-iktar ġimgħa li ma nieħdux pjaċir appuntu fil-ġimgħa tal-festa. Ġimgħa tax-xogħol ġej. Hemmhekk ikun hemm il-pik tax-xogħol. La darba tissemmi l-armar, l-umbrellel, l-imrewħa, hemm ħafna jnuna apparti intom minnaħa taż-żgħażagħ hemm in-nies oħrajn. Forsi ringrazzjamenti tagħkom, Mario. Dik dejjem aħna mingħajr iż-żgħażagħ l-oħra li jagħmlu parti mis-sezzjoni nar u affarijiet hekk. U mingħajr in-nies li jduna l-inġenju m'aħna xejn, għalxejn jkollok l-affarijiet biex tarma u mikollokx min jgħinek tarma. U l-inġenji, jiena nirringrazzja l-daw kollha li jiġu għajnuna, kemm li jduna l-inġenju, kemm il-sħabi l-oħra li mhumiex fil-kumitat imma dejjem sibnihom hemmhekk biex jgħinuna. Importanti li kulħadd qed jagħti input wieħed għal ħaġa waħda fl-aħħar mill-aħħar. One aim, one unit aħna hawnhekk. Mela, l-awguri tiegħek issa nistgħu ngħidu ftit tim oħra, ftit sigħat oħra, il-festa ħatkun fl-qawwa tagħha. Nawgura fimni l-sħabi kollha u l-żabbuġin kollha u speċjalment il-familjari tagħna tal-paġenzi li jieħdu min. Importanti ħafna. Mela grazzi lilek Mario, awguri għall-qawwa festa ovvjament kemm lilek kemm is-sezzjoni kollha.